Bil-pjaga tas-solitudni tolqot firxa kbira ta' anzjani għat-tielet sena konsekuttiva s-Segretarjat Parlamentari għall-Anzjanità Attiva flimkien mal-Komunità għall-Ħarsien organizzaw ikla l-anzjani għal żmien il-miliet. Xi wħud mill-anzjani li jgħixu fid-djar tal-anzjani mhux dejjem iżurruhom il-raqba tagħhom. Oħrajn jibnu wkoll ħbiberija ma' residenti anzjani oħra. Fost it-temi li semmew waqt din l-ikla f'atmosfera festiva kien hemm il-ħtieġa li l-qraba ma jabbundunawx lill-anzjani. Is-Segretarju Parlamentari għall-Anzjanità Attiva Anthony Agius De Celis qal li inizjattivi bħal din l-ikla jkomplu jagħtu d-dinjità lill-anzjani f'pajjiżna. Illi kull anzjan u anzjana iħossu maħbub. L-imħabba hija waħda mill-basic needs tagħna bħala bnedmin. U importanti li dawk l-anzjani illi ikollhom ftit nies imorru jarawhom iħossu l-ferħ u l-imħabba ta' dan il-perjodu ta' żmien il-miliet. Intant dan l-istazzjon tkellem ma' xi wħud mill-anzjani li attendew din l-attività li nislet fihom ukoll ftit ferħ. Nieħu gost ħafna hawnhekk qegħda nieħu gost ħafna ma' sħabi, immur silver ħabb ukoll, mhux veru. Noħorġu naqra wkoll, mhux veru. Il-pija ħin kollu naqra jien. Ħafna. Għax noħroġ ma tal-familja ma ftit, mhux ħafna. ħafna importanti u nħobba x'ismu mal-ħbieb għadlam l-nek l-oħra. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.